niprezentaw realtajiet madwarna. Program li ħares lejn id-dinja madwarna minn lenti ta' valur insara. Jippreżenta Fader Rej Toledo. Żewġ nisa qegħdin għand il-hairdresser jistennewhom fl-istess ħin jitkellmu fuq il-ħajja li huma dejjem għandna. Waħda minnhom kienet qed tiftaħar kemm il-biżniss tar-raġel sejjer tajjeb, kif l-affarijiet huma kollox pożittiv, kemm it-tfal sejrin tajbin. Insomma, b'xi mod tiftaħar kemm id-dinja għalija sejra tajjeb. Minnaħa l-oħra, l-oħra baqgħet sikta ftit li xejn titkellem għaliex kienet taf li ħafna mill-affarijiet sejrin ħafna ħsiena. Imma fl-istess ħin iżżomm f'qalba u tirrifletti. L-ewwel waħda titkellem fuq l-aħjar post, il-business, it-tfal kemm marru tajjeb. L-oħra tieqaf, tiskot u tenduna li mhux bil-fors l-ewwel huwa l-aħjar. Il-ħamsa u xin ħadd matul is-sena. Il-problema tad-tbatija. Min irid ikun l-ewwel wieħed għandu jkun il-qaddej ta' kulħadd. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu telqu għaddew minn nofs il-Galilija u huma rid li l-ħadd ikun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom. Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bnedmin u joqtluh u meta jkun maqtul wara tliet ijiem iqum il-mewt. Iżda huma ma fehmux dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnum u meta kienu d-dar staqsihom: x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq? Iżda huma baqgħu sikta għax fit-triq kienu qegħdin jitħattu bejnietom fuq min kien l-akbar. Imbagħad qad bil-qiegħda sejjaħ lit-tnax u qalilhom: jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. U ressaq lejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bejn dirajh u qalilhom: kun min jilqa wieħed minn dawn iċ-xkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa mhux lili imma lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentanna kuntrast kbir bejn dak li kellu f'qalbu Ġesu u dak li kienu qed jiddiskutu id-dixxipli. F'din it-triq huma sejrin kafarna. Minn banda Ġesu jitkellem fuq kemm hemm bżonn li hu kellu jkun ibati fuq is-salib imut, jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. U d-dixxipli alla voja mhux quddiemu jitkellmu minnu l-aħjar, minnu l-aqwa, minnu l-ewwel. Nilqa' lilek Marija Bozottin. Nsellim lek Fader Rej, nsellim lis-semmija. U aħna wkoll anke ngħidu din l-opportunità biex insemmulhom qed innagħmlu anke din riflessjoni fuq il-Vanġelu tal-ħadd. Marbut ħafna ma' din is-sentenza fundamentali li l-Ġesu llum jagħtina. L-ikbar wieħed foskom għandu jkun il-qaddej ta' kulħadd.
يقعد ورا كل حد. فوزي نسمع الكومنت تاعك ماريا. No, ma nikkommenta dik il-li k-sentenza li semmejt inti vera qawwija, vera hija l-fokus kollu tal-qari. Imma nara l-kontrast kbir li jeżisti bej l-ewwel parti u t-tieni parti bej dak li qed jaħseb Ġesu u dak li qed jaħsbu d-dixxipli. Kemm hemm differenza bej dak li jaħseb Alla u dak li jaħseb il-bniedem. Issu b'xi mod qed jiġi jiġi f'moħħna anke sentenza ta' waħed mill-Vanġeli li għaddew fejn il-Pietru l-ewwel għallu li jinti li bent għalla l-ħaj il-Messija. Umbad bada jlumu tal-li kien qed jgħidulhom li kellu jbat u jmut. U Ġesu kien jibes miegħu għallu, warrab minni ja xitan, għax inti qed taħseb fil-wejjeġ tal-bniedem. Ifakra kazat f'dak għax hemm differenza kbira kif jaħseb għall-bniedem għal kif jaħseb għal Ġesu. Jifier innar għal kemm irridu nirranġaw it-toroq tagħna biex immorru għat-toroq tiegħu. U fl-istess ħin hawnhekk nindunaw kemm meta Ġesu jagħmlilhom din mistoqsija fiex kontu qegħdin titħattu fit-triq. Jiena meta nisma' dal-Vanġelu hekk nimmaġina Ġesu kemm il-darba jagħmlilna l-mistoqsija. Tkun affixxi waħda waħdek u Ġesu jgħidlek ej, x'kont qed tagħmel hemmhekk? Fuxi x'kontu qed titkellmu? Jiena naħseb għall-aħar se jgħidlilna kemm il-darba fuxi x'kontu qed titkellmu? Dik għalfejn kellimtu fuqha. Għalfej kondannajtuha. Ġesu għal-avorja ma jikkumentax ma jkun jaf dak kullu li għaddej. Kullum qed jagħti din il-prinċipju. Għaliex id-dixxipli u l-apostli iridu l-ewwel post. Il-kumment tiegħek. Di għadha ġofina, hekk qisna ġofina għandha di din ix-xi ħaġa li inti titkun l-ewwel, l-aħjar, l-aqwa. B'xi mod hija tajba għax inkellem ma nistgħux ikoll nikaħna nintelqu. B'xi mod hija tajba ver, ma b'xi mod sewwet tgħid. Biss illum il-ġurnata splodit ġifieri din is-sitwazzjoni. Kulħadd irid ikun l-aħjar, l-ewwel, anke sempliċement mur barra fit-triq u wara sewqan. Ersaq ma' roundabout, wara min rid ikun. Jien irid inkun l-ewwel biex nasal ma' roundabout. Imnallek kun hemm dawk l-imbirkin traffic lights. Għax inkella kulħadd jibqa' dejjem. Eżatt, nipprovaw anke dawk nelliminaw jekk nistgħu. U Ġesu qed jagħti dan il-prinċipju. Li tkun il-qaddej ta' kulħadd u toqgħod wara kulħadd. Qed jgħidilna prinċipju sod kważi kontra natura tagħna. Jibesu. Imma fl-istess meta taħseb fuqu ejja neħlu fil-kuntest tal-familja. Ejjew naraw fil-familja kieku aħna nħaddimu dan il-prinċipju. Kif inkunu? Mor ħafna ħjar, ġifieri hi kienet saftit snin ilu speċjalment qabel ma l-mara li t-tawrox taħdem. Ftakar ġifieri dak iż-żmien tal-80s u anke s-70s. Nisa ftit kienu jaħdmu sagam ikunu għadhom tfajliet ma żwieġ qastajt, għaske korrett ġifieri għax kienet billiġi ma stajtx kompli taħdem. Kien hemm li l-mara dejjem xogħol għad-dar, dejjem tu kull ma jkun hemm bżonn isha dejjem il-qaddejja ta' kulħadd. Imma llum peress li l-mara ħarġet taħdem bħal raġel, allura qed jidrilha li jiena daqshekk mela jekk aħna għamilna tmien siegħat xogħol, inti għamilt tiegħek, jiena għamilt tiegħi, issa wara x-xogħol daqshekk. Imma tiġi dik il-gwerra ħafna koppja għalhekk jinfirdu llum. Tiġi dik il-gwerra min sa jlesti x-xogħol tad-dar. Għax jekk jien għamilt tmien siegħat tiegħi wkoll l-uffiċċju bħal momentom inti, allura minnu minnha ħadd ma jitibha xi rasu. Fil-verità jekk huma ħarġu jaħdmu t-tnej għax hemm bżonn, imbagħad il-xogħol ta' wara għandu jinqasam. Jiena ma naqbilx ma' ħamet għal-mara taħdem toħroġ taħdem b'kapriċċ. Fil-ġdej toħroġ taħdem biex ukoll iżjed flus biex toqgħod berba mbagħad ċerta kapriċċi żejda speċi. Imma jekk issa kemm hemm il-bżonn u t-tnej kellhom jħorġu jaħdmu, mbagħad għandu kollox jinqasam. Imma llum hemmhekk jiġi l-konflitt. Għax ħadd ma jrid ibaxxi rasu jgħid, rajt jiena għamilt tmien sigħat xogħol ukoll, imma hija għamlet tmien sigħat xogħol ukoll, issa xogħol baqa' rridu naqsmuh, ix-xogħol ta' dar irid isir. Jiġri xi jiġri daw il-platti rridu jsiru, il-ħwejjeġ irid jinħaslu. Dak irid isir xorta. U naħseb li inti biex taqdi għax kemm il-darba mbagħad tidħol il-pika. Għalhekk jimpika, kulħadd jimpika. U naħseb mal-pika tidħol lejra.
Uġa sewa waqt jgħid qed jagħti prinċipju kif nistgħu nerbu lejra. Ma nistax ma nikkummentax jew forsi anke taqranna ftit dak li jgħidilna sanġabu llum fit-tieni qari għax għandu ftit sentenzi li naħseb ta' min wieħed jirrifletti fuq. Dak tieni qari veri jagħmel sens. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżis, fejn hemm lejra u ġlied, hemm is-sieb it-taqlib u kull xorta ta' ħażin. L-erf li ġej mis-sema qabel kollox u erf safi. Imbagħad u erf li jfittex is-slim, it-tjubija u l-ħlewwa. Huwa kollu ħnina u frott tajjeb, bla ma jħares lejn l-uċuħ u bla erq. Dawk li jfittxu s-slim jiżiru fis-slim u jkollhom il-frott tal-ġustizzja. Minn hu ġej il-ġlied u t-tilwim bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn, imbagħad toqtlu u tgħiru, bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad titġieldu u titqabdu. Ġesu qed jagħti dan il-prinċipju u hekk għandna sam. San Ġagbu qed jgħidilna u jispjegana. Ma mhux speċjali Ġesu qed jgħidilna jekk inti taqdi, jekk toqgħod fl-aħħar post, inti tkun qiegħed terba' ħafna. Għaliex ma qed tiċċieli. Lejra li faċilment huwa qed jgħidilna San Ġagbu fejn hemm lejra u l-ġlied hemm isib taqlib u kull xorta ta' ħażin. Għalina l-kolli għedim situazzjonijiet ta' familja, ta' xogħol. Nies naħdmu flimkien. Jekk hemm it-taħwit kull xorta tal-ħażin noqogħdu attenti għax tista' tkun ġejja mill-lejra. Ġesu qed jgħidilna ħati ġiedi. Kważi għandha jkollkom ejra qaddisa bejnietkom, minnu l-ewwel wieħed l-iktar li ħajati. Kellu bżonn ir-raġel, l-ewwel wieħed jew il-mara, ġejt id-dar ħad nara min jista' jaqdi l-aħjar. U ma nistgħux ma nsemmux Ġesu mhux biss qed jgħidilna, imma Ġesu fil-bidunet qed jgħid ukoll dak li kellu jagħmel bejn il-bniedem joqtluh. Isalboħ u flentijiet l-qom għax huma ġiex biex ikun moqdi ma biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Mela huwa hu li huwa lest li jagħti ħajtu għalina. Sentenza sempliċi ħafna, ma sentenza li rridu neħtlu ħafna fiha. Forsi wieħed jagħmel mistoqsija, qed nipprova naħdem, qed nipprova nirranġa sitwazzjoni tal-familja, mhux qed jiena xili. Hu dan il-prinċipju. Ġesu jaf xi jgħid. F'dak il-mument tħossok daqsxejn waħda isek tellief. Iva. Dak il-mument. Imma mbagħad x'inti tgħaddi ftit tal-ħin, iva, tinduna li ġranet jiġifieri jif jgħaddu xhur. Imma mbagħad tinduna li kien hemm raġuni għalih Ġesu għalhekk. Imma dak il-mument inti se tħossok tellief, se tħossok il-ġifa. Għaliex kelli nċedijin. Jiġifieri bħal sitwazzjoni tal-maħfra. Għaliex għandi naħfer jien. Dak il-ħin tħossok daqqa tajt minn jof xinu ma jgħidu daw fuqi li jena ħmara ra dak jemu bacilli da kollox minn arma ta' kelma l-ura minn arma ġilet l-ura. Imma mbagħad x'ħin jgħaddi ftitajn itik ir-raġun. Ara jiena ngħidlek, tellif minn barra imma rebieħ minn ġewwa. U anke tellif minn barra għall-mument xorta. Għall-mument. Għax imbagħad is-sitwazzjoni tik ir-raġun fl-aħħar mill-aħħar. Hekk nissuġġerixxi ma' speċjali dawk il-familji għaddej minn di situazzjoni, forsi situazzjoni ta' piki. Xud għal-prinċipju, xud il-kelma talla, il-kelma ta' Ġesu. Poċi li l-ek nifsek, wara l-oħrajn, għaddi, u ma jiti speċiċ. Minna għal-oħra ma jistawx ma nitkelmux fit fuq l-axar sentenzi li Ġesu għalenna, Ġesu jikkommenta fuq. Kulħagġa li tamlu ma liċkem minn dawħuti, ma dan it-tfajjel minħabba fismi tkun qed tagħmluh miegħi. Jekk forsi kif tispjega din Marija? L-aktar gravi tagħha hija l-missjonarji li jmorru l-missjoni. Hemm iktar l-akbar. Ma naħseb jekk noqogħdu d-dar xorta hemm għandna ħafna fejn nagħmlu missjonijiet. Jiġifieri tara ħafna sitwazzjoni nerġuna, jiġifieri bniem tajtu jeda mhix werti speċi noqgħod Nati kasu, mux wertit noqt naħdem. L-anzjan li għanna ma. Għet nżommu l-omna, il-missirna, anzjan ma jibqax irraġuna, forsi batut bil-mart. Leċ kan wieħed?
ħatni bil-mentalità tagħna mhux għax li tkew wieħed biss ngħidu da x'sanihu minnu. Eżatt. Allura inti tgħid da mhux. Però jekk naħsbu ftit u tis-sentenza din mistoqsija li għadek hemm tgħid nagħmluha sirtu anke ħsieb, x'isu qed titina l tweġiba jgħidilna ajja tittifel x'kejken? Jew ma ninsewx li f'dik il-kultura ta' dak iż-żmien da t-tifel ma kellu lebda, ma kellu lebda biex ngħidu hekk stat. Imma minna ħal-oħra. Għax inti tagħmilha minħabba f'ismi, jiġifieri mhux biex takkwista xi ħaġa, mhux inti qed toħosib illum u kull misierek biex iħallulek il-wirt. Ma minħabba ta' kollu. Minħabba f'ismu u Ġesu jgħid. Mhux biss qed tagħmilha ma' dak it-tifel, qed tagħmilha miegħi. U mhux biss qed tagħmilha miegħi, imma qed tagħmilha ma' missieri li batni. Jiġifieri meta inti taqdi u taqdi fil-moħħbi, fis-skiet. Imma qed tagħmilha f'isem Ġesu b'intenzjoni tajba dik qed tagħmilha ma' Ġesu u mal-Missier. U dak ma ninsewx jafi patti għal mit darba iktar. Ejjek dik bħall-istess sitwazzjoni tal-maħfra li għandek inkun qed insemmu inti dak li inti der ġifa u kulħadd se jara kiet wara dak ma' min qed jagħmel ġid ma' min qed jinħela mhix iktar ma kienx jieħu iktar ta' ġiblu returns biex jekk da jagħmel xi ħaġa ma' bniedem li jista' jieħu xi ħaġa lura minnu. Allura id-dinja ta' bħala ġifa nerġgħu ngħidu. Hemm inti tkun qiegħed tlesti teżor moħbi għax inti qed tagħmilha ma' Ġesu. Nifir inti wara dak il-bniedem, wara dik il-persuni minni, kera kemm ikera dgħajfa maħmuġa f'qira, inti hemm Ġesu. U ma nistax ma nispiċċax fl-aħħar kumment qed induna li anke malajr tirinħin. Jena li anke l-Ewkaristija tolqotni. Għaliex meta qed nitkellmu fuq l-akbar wieħed. Ġesu les li jneħħi u jinża id-drittijiet kollha tiegħu biex jinħebba taħt biċċa ħobs. Ara kemm huwa għaddej għalina u jibqa' jaqdis għall-aħħar. Jien kemm qaddist il-quddiesa tal-għodu. Ġesu obdini. Ġijar klim tijaj, taħt bieċa ħobs. Jisi kon sanajlek, jobdik. Jobdi. Ikun xen ikun, ikun meta ikun. U joqot l-ħar post, ma jitkellimx, siket. Imma fl-istess ħin, meta jena nirċivieħ, nindona li l-qawwa li għandu hija enormi. U naħseb dan huwa l-kuntest kollu. Jekk inti tiddiskopri din is-sentenza li Ġesu tagħna, l-ikbar wieħed foskom għandu jkun għaddej tagħkom. Iqa ftit taħseb l-Ewkaristija Ġesu msalla fuq is-salib. Imma lest li jagħti. U jtik il-qawwa biex inti mbagħad tiskopri li meta tkun fl-aħħar għad Ġesu jgħidilna għax tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Dak kien il-programm Realtajiet Madwarna. Programm li ħares lejn id-dinja madwarna minn lenti ta' valuri nsara. Ippreżenta Fader Rej Toledo.